L-ex-Prim Ministru Lawrence Gonzi kien irrifjuta li approva li tkun interċettata il-linja tat-telefon ta' John Dalli, deċiżjoni li kienet daqqa ta' ħarta l-investigaturi li kienu qed jinvestigaw il-każ tal-allegat tixħim ta' kumpanija tat-tabak tal-isnus. Dan ir-rapportatu Times il-ħadd li spjegat kif it-talba sabiex is-servizzi sigreti jisimgħu b'mod sigreti t-telefonati ta' John Dalli saret ftit wara li huwa kien irreżenja minn Kummissarju Ewropew għas-saħħa f'Ottubru tal-2012. Dan wara investigazzjoni mill-Uffiċċju Ewropew kontra l-Korruzzjoni l-OLAF. Ġi rrapportat li l-investigaturi Maltin kellhom bżonn jisimgħu it-telefonati sabiex jippruvaw isostnu aħjar il-każ li kienu qed jibnu kontra Dalli u n-negozjant u ex-kunsillier nazzjonalista f'Taslima Silvio Zammit li wkoll hemm proċeduri kontrih minħabba dan il-każ. It-Times qalet li dan l-aġir kien frustra bil-kbir lill-Pulizija li kienu investigaturi fuq dan il-każ li kien idur mal-allegazzjoni li persuna qrib John Dalli seta' kien involut f'ħadma ta' 60 miljun euro, ħadma maħsuba biex tinfluwenza direttiva Ewropea dwar l-isnus li fuqha kien qed jaħdem John Dalli fl-irwol tiegħu ta' Kummissarju Ewropew. Fil-waqt li recordings ta' telefonati mhumiex ammissibbli bħala evidenza fil-qorti, dawn jgħinu l-investigaturi sabiex ikomplu jsibu iżjed truf li jkunu jistgħu jsegwu sabiex isolvu il-każ. John Dalli kien politiku ta' esperjenza kbira fi gvernijiet nazzjonalisti ta' Edi Fenech Adami u kien maħtur bħala Kummissarju Ewropew fl-2009. It-Times of Malta interpretat li Gonzi ma rridx li jidher li hemm xi vendetta fuq xi ħadd li kkontesta miegħu għat-mexxija tal-partit. Għalkemm wara dakinhar lil Dalli Gonzi kien ħattru Ministru Kummissarju Ewropew u sorsi fil-Partit Nazzjonalista dejjem sostnew li Gonzi kien fost l-iktar imbarazzati b'dan il-każ. Saħansitra mistoqsi jekk iddispjaċixx li lil John Dalli ħattru f'dan l-irwol Gonzi ma weġibx. Intant fl-aħħar jiem John Dalli kompla jsostni l-innoċenza tiegħu u qalli se jkun qed jiddefendi lilu nnifsu fil-waqt li anke kellu kliem ibes għall-uffiċjali tal-Uffiċċju kontra l-Frodi tal-Unjoni Ewropea l-OLAF.